Is-seba' jum fl-ottava tal-miliet. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 1, versi minn 1 sa 18. Fil-bidu kien il-Verb, u l-Verb kien ma' Alla, u l-Verb kien Alla, u kien fil-bidu ma' Alla. Kollox bih sar, u xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih, u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Id-dawl idda fid-dlam, imma d-dlam ma jelbux. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xut biex jixhed għad-dawl, biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl, imma ġie biex jixhed għad-dawl, dak id-dawl veru li jdawwal kull bniedem, huwa u ġej fid-dinja. Kien fid-dinja, u d-dinja saret bih, imma d-dinja ma għarfitux. Ġie f'daru u niesu ma laqgħuhx. Imma lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru ulied Alla, dawk li jemmnu f'ismu, li twildu mhux mid-demm, anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-rieda tal-bniedem, iżda minn Alla. U l-Verb sar bniedem u għammar fostna, u aħna rajna il-glorja tiegħu, il-glorja li għandu mill-Missier bħala Ibnu l-Waħdini, mimli bil-grazzja u l-verità. Ġwanni taxxida fuqu meta għajjat u qal, dan hu li għalih għedtilkom, jiġi warajja imma hu aqwa minni, għax kien minn qabli. Għax mill-milja tiegħu aħna l-kol ħadna grazzja fuq grazzja. Alla tal-liġi permezz ta' Mosè, imma l-grazzja u l-verità seħħew permezz ta' Ġesu Kristu. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma għarrafulna l-Iben il-Waħdini ta' Alla li hu fih dan il-Missier. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Għaliex Ġwanni l-Evanġelista jibda l-Evanġelu tiegħu b'deskrizzjoni tal-kelma ta' Alla. Il-kelma ta' Alla kienet espressjoni komuni fost il-Lut. Il-kelma ta' Alla fit-Testament il-Qadim hija kelma attiva, kreattiva u dinamika. F'Salm 33 vers 6 insibu bil-kelma tal-mulej saru smawiet. Ġwanni jiddeskrivi l-Ġesu bħala il-kreazzjoni ta' Alla, dak li jagħti l-ħajja, dak li jagħti d-dawl, il-kelma li ġiet fid-dinja forma umana. Ġesu huwa l-erf u l-qawwa ta' Alla li ħalaq id-dinja u insomma, u li ħa in-natura umana biex ikun jista' jwettaq is-salvazzjoni tiegħu għalina. Ġesu sar tassew bniedem fil-waqt li baqa tassew Alla. Ġesu verament l-Iben ta' Alla, li fil-waqt li baqa Alla u l-mulej sar bniedem u ħuna. Min żmien l-Apostli, il-fidi nisranija dejjem insistiet fuq l-inkarnazzjoni tal-Iben ta' Alla, li der fil-ġisem kif jgħidilna San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 4 vers 2. Jekk irridu naraw il-glorja ta' Alla, irridu narawha permezz ta' Ġesu Kristu. Hekk kif insibu fit-tieni ittra ta' San Pietru kapitlu 1 vers 4
Ġesu ħasem fin-natura umana tagħna biex aħna nkunu nistgħu nieħdu sem fin-natura divina tiegħu. Il-pjan ta' Alla għalina anki sa mill-bidu tal-ħolqien kien dak li aħna nkunu maquda kompletament miegħu. Meta Ġesu jiġi, Alla jkun magħruf bħala Alla u missier ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta aħna ninaqdu ma' Kristu, Alla jsir missierna wkoll u aħna nsiru l-koll ulidu subien u bniet. U inti tirringrazzja lill-missier tas-sema li batilna l-unika iben tiegħu biex jiftina u biex jaqsam magħna l-istess glorja tiegħu. O Alla Setan u missier id-dawl, il-kelma eterna tiegħek ġiet hawn fostna fid-dinja, fis-skiet tal-lejl. Iftaħ il-qalb tagħna ħalli aħna nirċievu il-ħajja li hu ġi biex jagħtina. Għażiża Marija, kabbar fija x-xewqa li nara lil Alla u li naraf il-pjan tiegħu ta' mħabba għalija. Għamel li jiena ngħix b'din ix-xewqa hekk li nwettaq ir-rieda tiegħu ħalli meta jasal il-waqt jiena wkoll nintela bil-glorja u bil-paċi dejjema tiegħu fis-saltna ta' dejjem fis-sema. Amen.